Fiħdan il-Partit Nazzjonalista Lit il-Leminija ma tafx x'inhi tagħmel Lit ix-Xellugija. Prova ċara ta' dan kienet l-istorja li ħareġ biha l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami it-tlieta dwar passaġġ mibni fl-għelieqi tal-bdiewa li jagħti għar-raba tal-Gvern fin-Nadur. Dan saħħu l-Ministru Edward Zammit Lewis li ddiskriva l-istorja li biha l-Partit Nazzjonalista ipprova iħammeġ lill-Ministru Anton Refalo bħala gidba sfaċċata. Dan wara li rriżulta li x-xogħlijiet li jagħmel referenza għalihom Fenekadami ma sarux taħt l-istruzzjonijiet ta' Anton Refalo, iżda saru meta Chris Sajt kien sindku tan-Nadur. Il-bdiewa qalulna li dan sar fl-2002 l-ewwel darba meta mill-Kunsill Lokali tan-Nadur meta Chris Sajt kien sindku tal-istess Kunsill Lokali. Hemm fattura data ta' 31 ta' Jannar 2002 li turi il-kontrattur, relazzjoni tal-kontrattur mal-Kunsill Lokali tan-Nadur. Jiġifieri dan huwa serje ta' stejjer ivvintati biex ineħħu l-attenzjoni tagħhom mill-każ Giovanna De Bono li huwa każ serju ħafna. Zammit Lewis sfida lil Beppe Fenekadami li jekk jaf bi provi ta' korruzzjoni għandu jagħmel użu tal-liġi tal-whistleblower introdotta mill-Gvern Laburista sabiex ikun hemm investigazzjoni u ssir ġustizzja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, deputat Laburista Deborah Xkembri saħqet li l-uniku skandlu ministerjali fawdex huwa dak ta' Giovanna De Bono. Skandlu li minkejja li l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet konxja tiegħu ħebitu sa ma l-iskandlu ħareġ fil-ġurnali. Il-Partit Nazzjonalista qal illi wiċċu ma tħammarx b'din is-sitwazzjoni kollha. Hija xi ħaġa inkredibbli kif wieħed mill-ikbar skandli li sirna nafu bih dwar ministeri ma jħammarx wiċċ il-Partit Nazzjonalista u jaħseb illi billi riżenjat Giovanna De Bono mill-partit qisu solva kollox u kollox business as usual. Xkembri qalet li kien ikun aħjar kieku l-Partit Nazzjonalista ma jibqax jivvinta l-istejjer u minflok jerfa' r-responsabilità tal-iskandlu Giovanna De Bono.